قبلهم على اليد. Inselmulkom ja sinjuri u anka fqar dan huwa shooter ieħor. Nisperaw li għedin parkjati tajjeb, insomma, jekk le, imma il-maġilità ta' ġat parkja ħazin fuq shooter ed-danu san.com. Għala. Eċi ġifiri. Qed tissemmi l-parkings. Għaxe għaw minni park eżempju tajer wieħed fuq id-double line. Għanorik imma dal-artiklu, għara. Tara, inti għalik dak il-parkjat sewa jew le? Le, fuq id-double yellow line, no. Issa, imma dak kiteb l-leza u l-leza għallu l-isma biex ikun il-parkja ħazin irrid ikun hemm sa nofs il-karozza bid-double line taħt. Ibqija ma taqla stazzjoni. Imma zom, ta' ġirġ, xubbat hemm transport Malta, l-pulizija, kulħadd jinterpreta li Imma da ma jistgħux jagħmlu. Ma nafx. Naħseb it's subject to interpretation. Subject to permit. Eżatt. Imma ħejjena nitfixkel ta' X'jiġri? nitfixkel, iva le, nixtieq inkellem. Għanna bżon xaħat li jisu jħud deċizjoni. Espert. U aħna għanna l-wardin tagħna. Sor wardin. Ej! Sander! Bil-mod! Għax satni! Ma lax koqgħod tagħmel. Jien xej. Xej. Xej, isni ma nafx kif qed narak illum. Jaqaw! Indunajt li qed nirqastu. Le, ħanara, urejni jdejk. Urejni l-oħra. Dak xinu? ċaddek hemm? Sprain. Spray? Spray għalix għandek spray? Zeba. Qed nagħmel naqra craft u art. Għawat il-ħin ta' xogħol? Hija mhux kulħadd irid jgħaddi l-ħin tiegħu Sander. Ejja, ma mhux sew tagħmel dawn l-affarijiet waqt il-ħin ta' xogħol. Sa mhux hekk. Imma nibża ngħidlek għax tikxefni. Ejja, le, jimma nikxfikx. Ta' raġel, għamil li pinki promise ejja. Għadu labu bil-pinki, kelba ta' raġel, mhux se nikxfek, għajdli, x'qed tagħmel? Id-double yellow lines. Fejn eżempju jkollhom it-tajjer biss fuq id-double yellow line. Għax għalluna li ma tistax waħlu jelhom. Ma tistax, Sander! Taf x'qed nagħmilhom allura nisprejja ħielhom u ntawwallhom ritraċċitazzjoni u hemm għamennija żgħar. Mek cheating jiġi. Ejja kif ħadd ilħaq għall-kwota mhux kulħadd irid jgħid. Fuq dar in-nies ilħaq il-kwota x'affarijiet barra li min jaf kemm qed iżid yellow lines vera m'għandniex bżonn fil-pajjiż. Ma mhux aħjar yellow lines għax hekk nkunu niktaw nagħtu iktar ċitazzjonijiet imma mhux dejjem possibbli Sander ta' għax irid tmur timmarka ma tkunx tista' ta'. Jiġifieri ma tkunx tista'. Eżempju Paċefil diffiċli ħafna. Għax peress li jkun hemm ħafna nies ħara mal-art l-aħħar darba kien hemm wieħed u kell indur miegħu flok double yellow line taf x'għamilt. Għamilt kaxxa safra Sander. Ara hi kompli u tibqax tagħmel dawn l-affarijiet. U jaqas li nħammeġ da jitlaq ta' bix-xita Sander. Isma' fjakkajt tajt ħani u tajt. Mur, tikolx affarijiet iħaxnu. Le jgħid bid-dieta Sander bdej ta' fl-aħħar. Ewa. Roger! Għamilli 9 kotta. Piżelli 3. Illum jum id-dedikat lil-patata. Jek trid nandur dawk il-180 grad mhux dik il-patata tal-ikel u ġox xogħol qiegħdu naftit ċajt ħelu fuq. Tajjeb. Hello! Jiena ġox fenik u jiena lajborist. Ejja, tija, waqalas! Bil-fors tittoqgħod tajt min inti u ta' xiex inti, aħna bħala nazzjonalisti veru diskrit. X'ifiri diskrit? Diskrit ma noqgħodux niftaħru minn aħna għax ma ngħid għall-patata. Mela bdejna. Let's remember the rules. The rules huma jekk titħaq titlef. Eżatt, għandi bżonn nirbaħ għax għata nazzjonalisti darba fil-tajjeb illi nirbħu waħda ħajkun naftit kuraġġ. Kana? Bdejna. Kif tinduna li patata tkun ma tiflaħx? Kif? Għax tara maxxa. No? No. Ħanajdlek waħda vera tajba. Li mill-iktar ġurnata illi l-patata jabbodu. Li ma patata? Chips. Ma nafx. Zgur, tar-rendi? Ma nafx. Friday, il-chips Friday. Għalli xobodu għa?
Ix Friday! Friday għax tiġi muqlija Friday! Ħanina di vera ta' daħ, Insomma, int kif tista' tifhimha għax inti laqqas inti smart, mhux bħalna għax aħna nazzjonisti partit smart! Di tajba! Kemmi ġok tajba di li intom partit smart! Kemm u kisa! Insomma, l-baħt, yes! Kisa! Yes! Kisa!